ħafna minn nies jgħixu tip ta' ħajja illi jinħasdu għal xi ftit momenti u qishom iħossuhom illi għandhom bżonn jagħmlu xi ħaġa, però ftit tal-ħin ġranet wara jiġu jispiċċaw koppi. U l-eżempju nixtieq inġib illum huwa dan. Immaġinak pereżempju inti qed issuq għad-doċċ tajjeb għax qed tħossok illi ħadd ma qed jarak. Imma f'daqqa tisma' sirena tal-pulizija u dis-sirena tgħaddi miħdejk u inti dak il-ħin isek tifriża tiġġamja tinħasad tieħu qata. Meta tara li korsa l-pulizija qabżitek tgħid għall-erwieħ bħal speċi ma kienx għalija mela ħanoqgħod attent ħalli dal-boħra ma qox ninkwitan xejn għax inserraħ moħħi li mhux għalija. Però kemm iddum toqgħod attent sakemm normalment jgħaddu 3 toroq 4 toroq tajjeb u terġa' tispiċċa forsi s-suq għad-doċċ. Issa, li aħna nagħmlu normalment matul il-ġurnata, minn ġurnata l-oħra, il-maġġoranza tagħna hija l-istess ħaġa eżatt. Illi għal-mod tal-kelma pereżempju jtina panic attack. Jew għal-mod tal-kelma nħossu zaqna bloated ħafna, jew nħossu ħruq ta' stonku ngħid ħej, min nista' nibda noqgħod attenta, jew min għadha filgħodu nibda noqgħod attent, jew inkella nagħmel hekk minflok hekk. Però mbagħad tgħaddi, ninsewa u nerġgħu koppi. Issa, it-tajba daw, illi ħafna midrabi fejn jidħol il-fetlos tagħna, meta aħna nerġgħu koppi, mhijiex ġast kwistjoni ta' żbaljaj darba u telqet, imma dak li żball wara żball wara żball wara żball ħajakkumula. Naturalment dan ħajwassal illi jekk aħna l-mod tal-kelma qed ngħidu biex inġib dal-eżempju qed nikol iktar junk food milli għandi bżonn, junk food wieħed wara l-ieħor ħajispiċċa jwassal f'waste ikbar, ħibs ikbar, patata ikbar, sizes ta' ħwejjeġ ikbar u l-frustrazzjoni li jġibu magħhom li bdew ngħidu isma' ħwejjeġ mhux qed insib x'nixtri, jew jekk qed insib nilbes huma tax-xjuħ litteralment di xi ħaġa nismagħha ta' kuljum. U daw il-problemi ikomplu jakkumulaw. Inti xi trid tagħmel? Inti trid tkun iġġib quddiem għajnejk dik is-sirena kull darba. Tajt isma' tiftakar meta pereżempju l-ġimgħa l-oħrajn ħassejtek il-ħruq tas-songu, għandi għalfejn kun bela illi ngħid isma' ħanerġa' nagħmel l-istess żbalji biex nerġa' nbagħti mill-ħruq tas-sonku, jew ħanejt isma' ħanħalli l-esperjenza tallimni. Tajjeb, bl-Ingliż jgħidu illi anzi bil-Malti skużawni, kelb mismut kull ma jaħsbu misħun. Issa, it-tajba aħna rridu nkunu tal-inqas bħal dak il-kelb il-mismut. Illi ngħidu isma' donnu reġa' ġej il-misħun. Mhux nerġa' ngħid isma' dak li l-maċinu kiesa ħsum ħallih ġej fuqi. Le, għax inti bl-esperjenza ħadd tkun taf x'għandek tagħmel. Mela ejja nagħmlu bħal dawn il-klip intelligenti u nużaw l-esperjenza favur tagħna ma nirrepetux l-iżbalji li għamilna għax inkella ħanerġgħu nispiċċaw induru serkil u minn problema nibqgħu ngħaddu għall-oħra mingħajr ma nagħmlu l-ebda tip ta' avvanz. Niltaqgħu.